ġieli mortu tixtru u wara l-ħallastu jgħidlukom isma' peress li nfaqtu 100 euro għandkom dal-oġġett b'xejn. U inti tgħid tajba. Għalkemm ma kontx taf part of the deal kienet illi tieħu l-oġġett b'xejn. U ħafna Kristjani meta nsiru Kristjani ma nkunux nafu li hemm sorpriża. Minn dak il-jum li inti sirt Kristjan sirt ukoll soldat. U forsi għal xi ħud tiġi bħala sorpriża jew issir konxju li inti soldat fl-armata tal-Mulej, però daqshekk ma jfissirx li l-Mulej taħaq bina. Għaliex aħna meta lqajnieh, meta konvertejna, istqarrejnieh, mhux vera, mhux biss is-Salvatur ma bħala sidna, allura is-sid u jikmanda u aħna nobdu l-ordnijiet u d-direttivi tiegħu. U allura, iva, dawk kollha li huma msejħin bis-sejħa tas-sema awtomatikament huma soldati. Kwistjoni hi kemm inti soldat tajjeb, kemm inti soldat fidil li m'intix mitluf fl-ingaġġamenti ta' d-dinja m'aktarx ħsiebek biex toġob il-dak li ingaġġak. Mhux vera. Il-soldat huwa persuna dixxiplinata, mhux jagħmel li jrid u li jfettillu jieħu l-lif meta jogħġbu, imma jinsab taħt awtorità. U fejn jintbagħat imur. U jmur akkost li kollu jagħmel sakrifiċċju u jibagħti u jitħammeġ għaliex jinsab f'dik il-battalja. Pawlu l Timotju jgħidlu s-sapporti mela d-batijiet bħala soldat tajjeb ta' Ġesu Kristu. Soldat tajjeb. Kemm aħna soldati tajbin, Għawek jgħidin li jabda wieħed minn dawk li jmorru għal-gwerra ma jindaħal fil-ħwejjex ta' dil-ħajja biex joġob il-dak li jażlu biex ikun soldat. Għaliex da xenarju ta' taqbit, ta' gwerra, ta' battalja, awtomatikament allura nirrealizzaw li hemm ċerta edewwa. Hemm ċerta edewwa. U nistgħu nsemmu tlieta prinċipalment. Il-Kristjan irid jiġġieled fuq 3 frontijiet fl-istess ħin. Mhijiex biċċa xogħol faċli, kull fejn morru, kull fejn tħares hemm lagħdu. U hemm lagħdu trid taffaċċjah. Id-dinja pereżempju. Id-dinja bil-seduzzjonijiet, bit-tlellix tagħha li tipprova taħsrek fil-mentalità tagħha. Ġesu għeliba. U dan huwa inkoraġġiment għalina. Tħallux qalbkom titħawwad. Għax jiena elibt id-dinja. Ġifieri il-sistema antikristjana mexxija mix-xitan hija megħluba. Ġesu għeliba fuq is-salib ta' daqqa mortali u allura aħna wkoll imissna li nikkonkwistawha. Kif? Bil-fidi. Fl-Ewwel ta' Ġwanni jgħidilna li din hija r-rebħa illi tirbaħ fuq id-dinja il-fidi tagħna. Meta aħna għandna l-fiduċja tagħna f'dak illi l-Bibja sejjaħlu il-kap tal-eżerċiti tal-Mulej. Apparti il-dinja hemm ukoll għadu ġewwa fina. Dak il-Bibja sejjaħlu il-laħam, sarks. Ġewwa dawk il-ġibdiet fina li uritna mingħand l-ewwel ġenituri tagħna. Dak li sikwita sejħulu id-dnub oriġinali. Il-fatt li hemm din l-inklinazzjoni naturali għal ħażen fina. Tindunaw illi rridu nagħmlu sforz biex nagħmlu t-tajjeb. Imma l-ħażin jiġina naturali. U Pawlu jara f'din it-taqbida fih. Pawlu l-Apostlu. Aħseb wara, Pawlu jgħid illi jiena nitenna fil-liġi talla, fil-bniedem ġewwieni. Però insib jew nara prinċipju ieħor fil-membri ta' ġismi li jiġġieled kontra l-liġi ta' moħħi. Moħħi jgħidli obdih il-Alla. Għax dak huwa l-glorja tiegħu u għall-ġid tiegħek. Frattant fil-membri ta' ġismi hemm dan il-prinċipju li qed jipprova jiġbidni l-isfel. Ja liġi illi taħdem fil-membri ta' ġismi u tjassarni
għal-liġi ta' dnub li hija fil-membri ta' ġismi. Pawlu jispiċċa biex qed jagħmel miskin li jien. Però isib komfort fil-fatt li Alla jatina ir-rebħa permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Illum ħan ikkonċentraw aktarx fuq għadu illi mhuwiex moda illi nsemmuh ix-xitan. Ix-xitan u l-eżerċti tad-dlamijiet. Speċjalment fil-flera ta' avvanz teknoloġiku u ta' xjenza bl-avvanzi kbar tagħha, ix-xitan tajni il-ġemp għax donna nistħu nitkellmu li hemm dal-għadu illi tradizzjonalment penġewulna bħala libes l-aħmar bil-furkettun, bil-qrun, hekk irid ix-xitan. Meta tirradikolah, għaliex meta tirradikolah, jiġifieri illi n-nies mhumiex ħajjemmnu li verament jeżisti. Għax ix-xitan l-istrateġija tiegħu, it-tattika famuża tiegħu hi li inqas ma jidher tant l-aħjar. Tafuha l-istorja ta' Pearl Harbor, meta il-Ġappuniżi ddeċidew jitlu għall-gwerra, bdew jippreparaw u bil-mod il-mod qasmu l-Paċifiku sabiex jattakkaw dan iċ-ċentru militari Amerikan, Pearl Harbor, u allura għamlu attakk sorpriża, forsi rajtuh il-film ukoll. L-għadu jattakka u javvanza fuqek mingħajr ma jurik. U dik hija tattika tax-xitan. Ix-xitan jaħdem bil-kamuflaġġ. Bil-kamuflaġġ. Jimita sewwa. Juża lingwaġġ anke jekk mhux reliġjuż anke Bibliku sabiex iħawwat l-imħuħ u jħallihom fid-dlam tat-telfien. Ġew hawnhekk għandna għadu illi Pawlu fl-aħħar tal-ittra tiegħu lill-Efesin fejn wara li għollina fl-imkejjen ta' smewwiet u urina il-magnifiċenza ta' Alla fil-pjan grandjuż tiegħu tas-salvazzjoni kif irrikonċiljana miegħu nnifsu. Urina l-misteru tar-rieda tiegħu. Vera kif aħna salvati bil-grazzja. Urina kif għandha tkun l-mixja tagħna. Finalment, u b'mod mill-aktar għaqli jgħidilna issa għodu attenti mill-għadu tagħkom. Għaliex l-għadu tagħna kif għadna ħsibu biex itellef l-effettività jeqret li l-Kristjan ma jistax jisirqu bis-salvazzjoni tiegħu però jista' letteralment jeqirdu illi jkun bla suwi fid-dinja. Bla suwi. U allura l-Apostlu ħaseb biex jgħidilna kif għandna nkunu armati kontra dan il-għadu. Illi iva kultant juża l-xewiet li hemm fina, l-leblibiet ħżiena fina, il-laħam, u juża wkoll l-attrazzjonijiet tad-dinja, però llum ħan ikkonċentraw fuq. Forsi tafu illi fil-Knies Pentekostali x'jiġri inkwantu kif jittrattaw max-xitan. Nix għandaq ngħid xi tal-mistħija illi l-istrateġija li użata hija totalment m'għandha ebda awtorità fl-Iskrittura. Hawn għandna f'dan il-qari tal-lum għandna kif se niġġildulu lix-xitan u tingħatanna l-garanzija illi nelbuh u nirbħulu. Imma meta tibda tisma' stejjer fejn hemm inkantazzjonijiet jew xi frażi repetuta u sikwit jużaw fil-sienhom f'isem Ġesu Kristu li sempliċement tant jirrepetuha li ssir mantra. Issir frażi bla sens biex min għalihom huma ħajjelbu x-xitan jew b'eżorċiżmi ta' parsi jew billi jorbtuh lix-xitan. Nixtieq nkun naf kif tista' torbtu lix-xitan jiena. Binding Satan dik hija l-kelma famuża. Tajjeb, min ma jsamax b'dal affarijiet tant l-aħjar.
Ma naf illi rrid niftilkom għajnejkom jiena. Illi dak li jsir tħalluh jimpressjonakom il għaliex anke li jaslu biex jindirizzaw lix-xitan xi waħda din. Illi kellmuh. Di xi ħaġa tal-biża'. Mela inti tkellem il-ladu tiegħek. Inti tindirizza lill-ladu tiegħek. Nindirizza lill-Alla missier li jħobbni. Li jixtieq li l-ġid, li jixtieq li jiena nibqa' f'komunjoni miegħu, iva nitkellem mal-ħbieb tiegħi. Imma li tkellem għax-xitan. Ma nafx minn fejn ġabuha forsi jgħidulek Ġesu tkellem għax-xitan. Iva Ġesu huwa Alla nnifsu, omniscienti, u meta kien imġarrab mix-xitan fid-deżert kien jaf li huwa x-xitan. U bl-awtorità divina tiegħu iva kellu l-ħila li jindirizzah. Imma li fejn aħna mogħtija dik l-awtorità biex nitkellmu max-xitan u nordnaw li x'għandna nagħmlu. Huma invenzjonijiet moderni ta' nies li ma ħadux bis-serjetà biżżejjed l-istruzzjonijiet jew id-direttivi kif għandna nissieltu kontra il-forzi tad-dlamijiet. Ma jistax tajt għax Ġesu kellem ix-xitan, allura ħanagħmlu l-istess. Ġesu wkoll daħal fit-tempju u natfu keċċa kulħadd il-barra ma jfissirx nista' nidħol fil-katedral ta' San Ġwan u nkisser kollox u nkisser l-istatwi u ġvera. U Ġesu wkoll qajjem il-mejtin u ma ħsibx li b'daqshekk għallu tista' tgħid li jiena wkoll qajjem il-mejtin. Ġesu għasidna u lilna li narfu l-awtorità tiegħu tagħna direttivi oħra kif għandna nittakiljaw u nissieltu kontra x-xitan. Ma dina bħalma tkellimna il-ħadd li għadda. Kwalunkwe sfida li hemm qudiemna, jekk il-ġimgħa l-oħra tkellimna kif jista' żagħżugħ iżomm triqtu safja billi osserva l-kelma tiegħek u enfasizzajna l-fatt li jekk m'hemmx dik ir-riżoluzzjoni, dik id-determinazzjoni fil-bidu jew għall-inqas ħatasal fi stadju illi ħatajt jiena l-iskrittura hija ħajti, irrid noħodha bis-serjetà. U suġġerejtilkom bil-qawwa illi iva ta' kuljum tersal l-iskrittura biex taqra dak il-kapitlu, titlob, ver u żomm dik ir-rabta malla. Għaddew 6 ijiem mill-ħadd li għadda. Min minna ħada bis-serjetà din id-direttiva ċara l-iskrittura? Ġifieri jekk bqajna smajna ma bqajna ma aġixxejniex fuq dak il-kuxjenza tagħna għaltinna iva, dak li qed tisma' huwa verità, messek tagħmlu. Ma forsi għad hemm ċerta qas u apatija. Li ħanajdilkom huwa l-istess ħaġa llum. Fil-battalja tagħna kontra x-xitan. L-ewwel mistoqsija din, inti tistaqsilek innifsek intix riżolut. Intix deċiż 200% illi inti tinsab lest issa b'determinazzjoni li tissielet kontra l-għadu. Il-mhux sempliċement twarbu jew tinsieħ ma nix għedin nejdu li tant ħanifissaw fuq ix-xitan li ħanibdew naraħ wara kull kantoniera. Imma laqqas irridu immorru fl-estrem ieħor u ngħidu hija x'jista' jagħmel lix-xitan. Irridu nkunu lesti l-ewwel ħaġa illi nissieltu kontrih u biex tissielet kontrih trid tkun fortifikat fil-mulej. Mhux bil-ħila tiegħek, mhux bil-qawwa tiegħek, mhux bl-erf jew bil-għaqal jew bil-ħiliet tiegħek, imma biss fortifikat fil-mulej. U mistoqsija trid tilbes l-uniformi Pawli seħira l-armatura kollha talla illi hawnhekk jelenkalek. Jew forsi jogħġbuk xi biċċiet minnhom u l-oħrajn naqqas biss tajt kasom. Jekk ma tkunx fornut kompletament, ix-xitan xorta ħajjelbek. U di forsi waħda mir-raġunijiet il għaliex ħafna Kristjani
jibqaw minkejja li tgħaddi sena, sentejn, 10 wara li konvertew jibqaw trabi fil-fidi. Għaliex? Għax ix-xitan qed jerdalhom il-vitalità, il-qawwa spiritwali kollha tagħhom, mhux qed iħallihom javvanzaw. Jekk raw mill-Iskrittura jiġi x-xitan u jisraqilhom il-kelma. Għaliex jisraqilhom għax mhumiex jirriflettu fuqha. Mhumiex qegħdin fitxu l-Alla fit-talb. U bil-fors allura, ħatibqa' deboli. Irrid nilbes l-armatura għall-gwerra u naf min hu l-għadu tiegħi, naraf il-garanzija tiegħi għall-vittorja. X'inhu ċ-ċertifikat tiegħi li ta' bilħaq se neleb fuq ix-xitan. Il-Bibja tagħti wegħda li talla li jelbuh ix-xitan, li jelbuh bid-demm tal-ħaruf. L-għonet tkun ċert li inti mifdi bid-dem ta' Kristu. Li inti għaraft il-grazzja ta' Alla u mintix qed tafda fik innifsek, mintix qed tafda f'bnien il-moħra, ma qed tafda biss f'dak li l-Bibja sajlu s-Salvatur tad-dinja. Il-buħ bid-dem tal-ħaruf u bil-kelma tat-testimonjanza tagħhom. Għanna garanzija għal-rebħam. Wallu dawn huma mistoqsijiet kruċjali li jiddeterminaw ir-riżultat aħħari. Li aħna ninsabu f'din il-gwerra ma nistgħux nevitawha, tista' b'diżubbidjenza tgħid imma li jiena ma jimpurtanix. Pawlu hawnhekk jitkellem mod ieħor meta jgħid mill-Jaħudi. Issaħħu fil-mulej u fil-qawwa tas-seta tiegħu. Ma nafdawx mela fil-enerġija jew fil-qawwa personali tagħna. Aħna laħam. Aħna laħam. L-apostli kollha qalulu l-mulej Ġesu le qatt maħna se nittraduk. U qalilhom tassew nidilkom il-lejla stess. Isseħħ dak li nkiteb fuqi nolqot lir-raj u l-merħla, in-nax tal-merħla titferrex. Intom il-koll se titferrex maħabba fija. U Pietru b'dik l-arroganza tiegħu u b'dik il-gburija fih innifsu, imqar jekk dawn imma jiena le. Tant li kellu jgħidlu qabel ma jidden isserdu l-lejla darbtejn, tkun ċħadni 3 darbiet. Pietru qed jafda fih innifsu, vera? Allura ilbsu l-armatura kollha talla, mhux sempliċement biċċiet minnha, sabiex tkunu kapaċi tifilħu iżommu kontra t-nassis tax-xitan. Ġifieri illi aħna għandna art mirbuħa, il-vittorja hija tagħna, l-Bibbja sejħilna aktar minn rebbieħa, aktar minn konkwistaturi permezz dak li ħabna, r-rebħija tagħna, però x-xitan jista' jagħmlilna ħsara. Żommu mela il-vittorja li aħna diġà għandna, il-vittorja li Kristu inkurunana bija. Għalli tkun kapaċi tifilħu żommu kontra t-nassis tax-xitan. Entraw it-nassis tax-xitan, l-istrataġemmi tiegħu li preżentalek xi ħaġa tajba. Tiftaħ it-television u tara dawn il-profeti folots għaddejjin bil-Vanġeli folots tagħhom. U inti għax kultant jikwotħalek xi vers mill-Iskrittura tibla kollox, tibla bil-liskab kollox. Bħal dak il-ġurdin tal-imramma miskin, illi ħareġ bil-lejl u sab dil-biċċa ġobna u kemm tfuħ dil-biċċa ġobna. Per ma kienx jaf dik il-biċċa ġobna hija mwaħla man-nassa. Hemm tnassis tax-xitan. Xitan mhux ma jaħdimx ovvju. Ma jidħollok fin. Pawlu għandu l-każ tiegħu meta tala Ġerusalem u jgħid li minħabba ħwa folots li ndieħsu fostna bil-fin. Ippretendew, ikklejmjaw ma' Kristjani. Aħna Kristjani bħalkom. Aħna nemnu però li biex issalva mhux biss b'Ġesu ma biċ-ċirkonċiżjoni wkoll. Titosserva l-liġi ta' Mosè, titosserva l-festa tal-Lut, tikol skont id-dieta li ħallilna Mosè u dar affarijiet kollha hekk inkunu salvati. Aħna ħwa. U jekk ma tarafhomx li jkun waħda folots. Tibla l-gidba tax-xitan. Ix-xitan jaħdem bil-gideb. Għaw xi ħadd, għaw xi giddib
illi jgħid xi gidba sfaċċata, xi gidba tant ovvja li ħadd ma ħajemnu, le. Jagħtiha daqsxejn sugar coating ta' verità. Biex tinżel tajjeb, biex tgħaddi. U għalhekk qed jgħid iżommu kontra t-tnassis tax-xitan. Għaliex tnassis? Għax dal-għadu invisibbli. Dal-għadu invisibbli. Tħalluhom x'għal darb'oħra. Il-karizmati u l-Pentekostali impressjonawkom li ġġieldu max-xitan u rawħ u derilhom u mhuwiex fl-interess tax-xitan illi jagħmel il-preżenza tiegħu jew l-eżistenza tiegħu ovvja lill-bnedmin. Tant l-aħjar għalih jekk il-bnedmin ma jagħmlux fih. Għaliex? Għax issa huwa ħieles biex jinganna u biex jeqret u biex jisraq għax għandu l-libertà kollha. Għaliex? Għax in-nies mhumiex konxi illi huwa tant attiv fid-dinja tagħna. Meta Pietru jgħidilna li isru jew kunu viġilanti, torqdux, żommu għalejkom miftuħa x'ladu tagħkom ix-xitan, idur u l-kelma propja hija illi qiegħed jgħaddi minn post talma bil-makakkerija u jfittex il-min jibla. Fulu sħaħ fil-fili. Ġifieri, nafu li hemm dan l-għadu. U għadu ma jidirx, għax ma jidirx ma jfissirx li mhux reali. Għana ma ġildux kontra l-laħam u d-dem. Ġifieri kun naf li l-għadu tiegħek, l-għadu tiegħek. Mhuwiex il-ġara li tgħajrek għax inti Kristjana. U lanqas ħabek fuq ix-xogħol għax jagħtuk daqsxejn diffikultajiet minħabba t-testimonjanza tiegħek. Dawk huma li kaptivati tax-xitan jaħsra. Dawk huma maqbudin taħt il-granfi tiegħu. Dawk huma jasrin fi xbieki tal-iskjavitu tiegħu. Dawk mhumiex ħedewwa tiegħek. Għas jitlob għalihom biex imur jilliberhom mill-ħakma u t-tirannija tax-xitan. Ma niġġildux kontra l-laħam u d-dem, kontra nies bħalna, imma kontra l-prinċipati, kontra s-setat, kontra l-ħakkiema tad-dlam ta' d-dinja, kontra l-spiriti ħżiena li huma fimkejjen fil-għoli. X-xitan, l-anġli mnizza illi il-tattika famuża tagħhom hija illi jxerdu dottrina falsa. Jippromuovu kull tip ta' reliġjon. Imma speċjalment kopji feroz tal-fidi vera. Famuż il-Vanġelu fals. Jew Ġesu fals. Ġesu fals. Il-Ġesu li raġel tajjeb imma mhuwiex Alla ovvjament. Dak it-tip ta' raġunar li ma' ħafna nies jinżel tant taħsel. Għalhekk aqbdu l-armatura kollha tal-Alla. Ġifieri issa li nafu li hemm l-għadu u għadu makakku, ma għadu inviżibbli u għadu li huwa ferm isħaħ minna. Illi aħna ma noqogħdux fejn difrejħ. Tifhem, allura l-uniku rifuġġju tagħna, l-uniku mezz kif aħna nistgħu nelbu huwa billi aħna nkunu fortifikati fil-mulej. Is-saħħa tagħna insibuha biss fis-sit suprem bħalma Ġwanna Post jgħidilna illi akbar dak li hemm fikom minn dak li hemm fid-dinja. Dak huwa komfort kbir għalina li kapaċi naffaċċjaw l-għadu tagħna il għaliex nafu li dak li huwa favur tagħna. Huwa tant, huwa infinitament isħaħ mix-xitan. Allura rridu niftakru li iva aħna soldati, il-mulej ingaġġana fl-armata tiegħu, il-mulej meta għallimna nitolbu
l-aħħar petizzjoni nistgħu nsejħulha wkoll il-climax tal-petizzjoni. Iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mill-ħażin. Mhux kif tallimnija meta konna żgħar ħlisna mid-deni. U lanqas ħlisna mill-ħażen, ħlisna mill-ħażin. Referenza diretta għax-xitan, Ġesu isejħlu poneros. Il-ħażin, dak li huwa pervers, dak li jfittex illi b'tant persistenza irrid jaqridna. Aħna soldati, il-mulej ġabarna bil-lieva, però waqt li qegħdin nservu bħala soldati ma nservux spejjeż tagħna. Pawlu jgħid fil-Korintin min hu soldat u jmur għal gwerra spejjeż tiegħu. Tajjeb, Alla daħħalna f'din il-gwerra, però ħanitlu għalija spejjeż tiegħu. U ċoe tagħna l-armatura tiegħu biex aħna nużawha, biex aħna nimplementawha minn ġurnata l-oħra u hekk naċċertaw ruħna mir-rebħa. Alla illi juħsibna tant li jipprovdilna u nnifsu r-riżorsi. U nnifsu. Mhux li nivvintawhom aħna b'inkantazzjonijiet u eżorċiżmi u li torbot u dar ħafna invenzjonijiet. Bir-riżorsi tiegħu. U allura rridu prattikament issa naraw x'inhuma dawn, x'inhi din l-armatura. Pawlu jsemmi diversi biċċiet. Tajjeb, u nasib jiena mhuwiex kombinazzjoni l-ewwel biċċa x'isemmi. Kunu mela waqfin ġembejkom, ġifieri hawnhekk fejn konna ċ-ċinturin. Tajjeb, fejn iċ-ċinturin li jiġbor il-bqija tal-mantell u kollox u l-persuna tkun kapaċi timxi sura ta' nies. Ġembejkom imħażmin, għawek għandi bis-sewwa tafu kif qrajta, imħażmin bil-verità. Aleithea. Tant importanti l-verità. Rajt sentenza tal-Luteru oġbitni. Luteru qal li ma nistax inħalli l-imħabba tiegħi tkun tant ħanina li nibda nittollera l-gideb u l-iżball. ħankunu nies magħrufin għall-imħabba tagħna u għall-ħniena u l-kumpassjoni tagħna man-nies. Ma mhux għaspejjeż tal-verità. Pawlu b'mod impressjonanti isemmija l-ewwel ħaġa l-verità, il-prattika tal-verità, fejn qabel anke fl-istess sitra jgħidilna illi għandna nitkellmu l-verità bl-imħabba ħalli nikbru f'kollox fi Kristu dak li huwa r-ras. U jerġa' jgħid ukoll li m'għandniex inkunu bħal nies mitlufa. Warbu mela l-gideb u kull wieħed għandu jitkellem il-verità mal-ġar tiegħu, ġifieri man-nies kollha niltaqa' magħhom, kull fejn inkun, jekk jien niltaqa' ma' xi ħadd dak għall-ġar tiegħi, vera? U allura għandi nitkellem il-verità mal-ġar tiegħu għax aħna membri ta' xulxin. Ġifieri Pawlu diġà enfasizza din il-verità tant għandha tkun tant permanenti fil-ħajja tal-Kristjan. Bija aħna nelbu l-xitan. Għaliex? Għax ix-xitan Ġesu seħlu missier il-gideb. Missier il-gideb. Illi ma għadx fil-verità. Mhux vera. U din rovina ħajdu li jintom. Illi d-dinja msejkna tinsab fija. Kif waqgħet f'din il-miżerja kollha? B'gidba. Illi Adam u Eva preferew il-gidba tlellex tax-xitan li bdhom issiru bħala Allat, tarfu il-ħażen u t-tajjeb. Il-xitan għadu joffri l-istess gidba għal darb'oħra. Isemgħu l-profeti folot fuq it-television. Meta ngħid isemgħuhom qed nitkellem rettorikament, Alla ħaż għodu tisimgħuhom. Illi jgħidulna li aħna ħansiru Allat żgħar.
U fl-aħħar mill-aħħar Alla l-missier kien bħalna xi darba. Illi ta' promozzjoni nnifsu biex sar Alla. Ismijiet famużi li tara l-knies tagħhom eluf kbar ta' nies li qed jisimgħuhom. Il-ħsara, it-traċedja illi gidba kapaċi twaqqa lill-bniedem fiha. Bir-raġun Pawlu jgħid fil-bidunet qisu li jkollkom iċ-ċinturin tal-verità. Għaliex altrimenti se daħqu n-nies bikom. Ħatmorru tiġru ħajaqalkom kollox, l-uniformi kollu ħajaqa. Għaliex ma għandkomx iċ-ċinturin. Irridu kunu nies allura li nħobbu s-sinċerità fil-moħħ, f'moħħ innifsi li nimxi mingħajr ipokrizija man-nies. Illi jkolli dik is-sinċerità fil-qalb bħalma qallu David lil Alla ara intħobb is-sinċerità fil-ġewwieni. Kemm huwa faċli li aħna nirreċtaw l-qima tagħna, nirreċtaw it-talb tagħna, nirreċtaw l-imġiba Kristjana tagħna. Kemm għandna ħabta illi naqgħu għall-istrateġija tax-xitan. We act it out. U Pawlu jgħidilna le, bil-verità. Bil-verità. Alla omniscienti li jaf fiex tinsab, li jaf Alla l-veru li jaf il-verità, u allura jridu neħħu kull ingann, kull ipokrizija. Pawlu Pietru fl-ittra tiegħu jagħtina l-istess strateġija. Għax tiskanta l-apostli kemm kienu jaqblu flimkien u jgħaddu l-istess messaġġ. Jgħidilna allura għalhekk warbu kull malizzja u kull erq u wirri ta' ħaġa boħra u ejriet u kull tqasqis u bħal trabi li għadhom kemm twildu ixxenqu għal ħalib safi tal-kelma biex tikbru bih. Il-verità li jiena nitgħallem fl-Iskrittura. Irrid nitkellimha, irrid ngħixha. Din hija l-ewwel responsabbiltà tal-Kristjan. Illi allura jekk inti tħobb il-verità u tożza, allura x'ħaj jirriżulta wkoll magħha mal-verità jgħidilna li għandna nkunu lebsin ukoll il-kurazza tal-ġustizzja. Il-kurazza tal-ġustizzja. Kurazza hija dik il-biċċa illi tintlibes biex tagħti l-organi vitali tal-ġisem. Hawnhekk għandna organi tafu daqsi illi jekk jintlaqtu b'domlu. Però jekk inti feruk f'saqajk jew f'idejk jew tajrulek subajk, tibqa' ħaj għalmenu, ferut iva. Imma irridu nkunu lebsin il-kurazza tal-ġustizzja. Fis-sens illi aħna rridu nitgħallmu ngħixu sewwa. Ngħixu sewwa. Tgħidu li ma dan nafuh. Jekk tittereb ix-xitan, li x-xitan ma jkunx kapaċi jmissek. Ma jkun kapaċi jagħmillek l-ebda ħsara. Obdi lill-Alla, issottometti ruħek għal Alla, għax bekk qed taqaflu lix-xitan. U meta taqaflu jaħrab minnek. Għax ma nista' nagħmlu xejn. Għandu l-kurazza. Ħanattakka, ħanassaltakka, ma nassaltaha minix ħanagħmlu ebda ħsara. Lajxin ġust. Pawlu aktar kmieni fl-istess trajajt jiena mela l-proġuni tal-min nitlobkom bil-ħniena biex timxu kif jixraq lill-vokazzjoni jew lis-sejħa tagħkom li bija kontum sejn. Kif nimxi kif jixraq? Jagħtini kapitlu 4, kapitlu 5, kapitlu 6 jibda fir-relazzjoni tiegħi mal-proxmu, fir-relazzjoni tiegħi fil-Knisja, fir-relazzjoni tiegħi fil-familja. F'dawn ir-relazzjonijiet kollha irrid inkun immarkat deċiżivament bajxin skont il-kmandamenti tagħna. Għajxin fid-dawl tal-qdusija tagħna, il-membri kollha ta' ġismi. Il-kapaċitajiet kollha tiegħi jridu jkunu dedikati fejn qabel irħejthom bħala għodda għal ħażen. U allura bil-sini kont nikdeb widne, kont nisma' ċajt vulgari u
u b'saqaj kont immu f'imkejjen dubjużi. Issa Pawl jgħidilna m'għandniex nagħtu l-membri ta' ġisimna biex ikunu għodda tal-ħażen għad-dnub. Imma għatu lilkom infuskom il-Alla bħala ħajjin mill-imwiet u l-membri ta' ġisimkom bħala għodda ta' ġustizzja għal-Alla. Il-famuża righteousness. Illi inti tgħix b'mod li jogħġob il-Alla. Zakkarija u martu Elisabetta Luqa fil-bidu tal-Vanġelu jgħid li kienu nies ġusti quddiem Alla. Jimxu fil-kmandamenti kollha tal-mulej. Tgħidlu ma kienux bla dnub. Ma kienu nies distintivament tara ħajjithom u tkun taf fuq li man ħaqedin u lil min qegħdin iservu. Din lejx inġust il-kurazza tal-ġustizzja. Il-ħajja dixxiplinata fil-qdusija, fid-devozzjoni, b'rettitudni morali. Illi inti jiena rrid nkun rett. Jekk jiena qed fuq il-post tax-xogħol irrid nagħmel xogħli sewwa. Għax fl-aħħar mill-aħħar għalhekk qed iħallasni l-prinċipal. U jekk jiena fil-familja għandi id-doveri tiegħi fil-familja u rrid inwettaqhom. U jekk jiena ċittadin Malti, irrid inġib ruħi ta' ċittadin illi nonora il-liġijiet ta' pajjiżi. Anke f'dawn l-irqaqat żgħar. Ejjew ma ntuħx opportunità lix-xitan. Tagħtuhx fejn ikun jista' jqabbad difrejh biex niftehmu. L-għajxien ġust. Pawlu jispjega ħielna aktar fl-ewwel Tessalonikin 5 fejn ukoll jitkellem dwar l-armatura tagħna u jgħid li aħna tal-jum ħankunu għajnena miftuħa li bsejn il-kurazza tal-fidi u tal-imħabba. Ġifiek ma fimniex fl-Efesin, għamel ħan nifhmuha żgur. X'inhi il-kurazza li tant tiddefendina? Għawek jgħidilha il-kurazza tal-fidi u tal-imħabba. U ċoħe, met inti temmem Ġesu, x'tagħmel? Toġbu. Għalfej sejħu li mulej, imma bat ma tagħmlux dak li ngħidilkom. Jekk verament aħna il-fiduċja tagħna hija f'Ġesu Kristu se noġbuh fidi li taħdem bl-imħabba. Dak li għajxin ġust illi huwa tant u tant prezzjuż u jogħġob il-Alla. Huwa arma qawwija kontra il-għadu tagħna. Imbagħad ukoll Pawlu jsemmi il-riġlejkom mixdudin bit-tħejjija tal-Evanġelju tas-Sliem. Għandna il-saqajn propjament illi huma ippreparati bl-Evanġelju tas-Sliem. U ċoħe irridu nkunu dejjem disposti, anzi predisposti, lesti minn qabel. Sabiex nitqabad, però it-taqbid tiegħi se ninvolvi ruħi fih għaliex jiena għandi dil-fema. Għandi dil-persważjoni ħienja ġewwa fija. Illi jien diġà għandi sliem ma' Alla. U dak is-sliem ma' Alla ħadd ma jista' jċaħħaduli. Għalhekk billi intom ġustifikati bil-fidi, għandna sliem ma' Alla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. U allura iva, waqt li qegħdin ingaġġati fit-taqbid kontra x-xitan. Tajjeb, tista' tħossok tant mafus u tant dajef. Però fl-aħħar mill-aħħar jien kull fejn immur u kull fejn ninsab nista' ngħid għandi sliem ma' Alla. Alla ħafirli diġà. U nista' notor, ma rridx notor ma anke jekk notor. Naf li r-rebħa finalment hija tiegħi Alla rrikonċiljani miegħu. Alla ħabbibni miegħu nnifsu permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Ngħaddu għal biċċa oħra tal-armatura fejdina fuq kollox ħudu fidejkom it-tarka tal-fidi. Tarka tas-soldat Ruman, nfakkarkom illi meta Pawlu kiteb dan lil dawn il-Kristjani tal-bidu. Kienu joħorġu fit-triq jew ma tantx idumu li jaraw soldati jew nofsu żana soldati qed jassu ma' post, jew kultant anke xi stakkament ta' soldati, jew forsi wkoll xi battaljun ta' soldati Rumani.
U kollha lebsin dal-uniformi kollha impressjonanti ħafna. L-Imper Ruman kien miżmum fl-ordni u fit-disciplina permezz tas-soldati, miljuni ta' soldati. Li anke jassu l-bordura, il-frontieri tal-Imper Ruman. Il-fatt li titkellem dwar is-soldat għal dawn in-nies kienu prattikament familjari ħafna. It-tarka li kienu jżommu dawn is-soldati Rumani kienet tarka normalment ta' njam oħxon miksija bil-ġilda tajjeb li kienu xarbuha qabel battalja sabiex meta l-għadu jisparalhom il-vleġeġ imqabdin tajjeb jintfew. Għallu għandhom din l-arma difensiva. Pawli jgħidilha ħudu fidejkom it-tarka tal-fidi li bija tkunu tistgħu titfu l-vleġeġ tan-nar tal-ħażin. Ġifieri x-xitan notaw ma mhux ġej biex forsi jiskonċentrana xi tikka. Jew mhux ġej biex jarraxna, imma biex jitfa' il-vleġeġ jaqbdu. L-intenzjoni tiegħu hija li jaqret. Ġesu stess qal, il-ħallil ma jiġix li biex jisraq u joqtol u jaqret. Ma jien ġejt biex intom ukollkom il-ħajja u ħajjakta bil-kotra. Ejjew noħżuha din il-ħajja li tagħna Ġesu Kristus, ejjew nesprimuha fil-mixja tagħna. Kif billi nżommu dejjem it-tarka tal-fidi. Għaliex? Il-għaliex jekk irridu nerbuh, irridu niddependu fuq Alla omnipotenti. Fuq biss. Ix-xitan kapaċi attakka, isimgħu, bit-tribulazzjoni, jagħmellek ħajtek diffiċli, bil-persekuzzjoni, blaks, mart, dubju, xejwa, rejba, vanità, ejra, mibeda, nuqqas ta' maħfra, skonċentrament fit-talb. Tafu x'qed nitkellem? Moħħok tir kullum kien waqt it-talb. Skonċentrament fit-talb u dak id-disciplini l-oħra. Kemm jattakka x-xitan? U tibda kollu irid inżomm ħarsti fuq il-mulej. Għaliex il-ħatar Kristjan mhix faċli. Mhix faċli. Ġesu qalilna, fid-dinja se jkollkom it-tribulazzjoni. Bħal meta jorbtuk ma' strument ta' tortura u jġebduk. Mhix pjaċevoli. Fid-dinja se jkollkom it-tribolazzjoni. Ma' qalbkom għax jiena libt id-dinja. Okay? Allura, nżommu ħarsitna fuq il-mulej, fiduċja tagħna fih, billi nibqgħu nożżu kelmtu u l-wedi tiegħu. X'inhi l-weda tiegħu? Il-weda tiegħu hija ċarissima. Illi wara li nkunu tqabadna kontra l-dewwa tagħna, l-ewwel Pietru 5 vers 8, jgħidilna illi dan ipenġi bħala l-jun jgħid idur ifittex min jibla. Iqfulu! Qawwijin fil-fidi. Żommu t-tarka qudiemkom. Billi tafu li tbatijiet bħal dawn huma mogħtija lil ħudkom li huma fid-dinja ġi taħsibx int waħdek dil-battalja. U tinnotaw Pawlu tindirizza l-Knisja kollha. Ma rridx ninsa nagħmlu dal-punt. Aqbdu l-armatura kollha, irreżistu. Ikellem lil min? Lili. Il-xi ħadd il-Knisja kollha. Għal darbohra l-importanza primarja li jekk jiena rrid nirnexxi bħala Kristjan u nkun ta' bilħaq effettiv din id-dinja. Irrid ngħix il-ħajja Kristjana tiegħi fix-xirka tal-aħwa. Magħhom. Tibda tinqata' u tkun qed tagħmel hekk nifsek vittma faċli għax-xitan. Vittma faċli għax-xitan. Araw il-merħla tal-bufli fil-prairies Amerikani, tigra, li ma buflu tattakka, buflu illi jirnexxila taw mill-bqija tal-merħla. Għax il-bqija l-bufli jibdew jagħmlu ċriki u m'hemmx ċans illi telbhom. Il-fatt li rridu neqfulu, nkunu meqjusin, billi tafu li tbatijiet bħal dawn huma mogħtija lil ħudkom li huma fid-dinja. Alla ta' kull grazzja, hawnni għal-weda. Hawnni għal-weda. Alla ta' kull grazzja. Li sejħilkom għall-glorja tiegħu ta' dejjem bi Kristu Ġesu wara li tkunu batejtu ftit. Iva ftit.
paragonat mal-eternità hija ftit. Vera? 20, 30, 60, 80 sena li żjed. Ftit. Wara tkunu batejtu ftit. Wettaqkom, jaqwikom, isaħħaħkom u jqedkom fuq sisien sħaħ. Wara li tkun għaddejt minn din il-prova kollha. Kun kapaċitejt tiegħu hija l-glorja u l-qawwa. Għaliex għax la naslu fid-destinazzjoni tagħna. Alla jkun wassalna. Imma jkun wassalna billi aħna inqdejna bir-riżorsi li tagħna. Mhux se iwassalna awtomatikament. Imma jwassalna billi aħna nisimgħu, nagħtu każ, inxiddu l-armatura sħiħa għax hekk qed jgħidilna nagħmlu. U hekk jagħtina l-weda tar-rebħa. Ikompli Pawlu jgħid illi mela ħudu il-tarka tal-fidi bija tistgħu titfu il-vleġeġ tan-nar tal-ħażin aktar. U qabdu l-elmu tas-salvazzjoni. L-elmu tal-metall li jagħti r-ras kważi kollha. L-elmu tas-salvazzjoni. Għal darb'oħra l-idea hija illi jiena is-salvazzjoni ilqajta bħala qotja minn għand Alla. U jiena se nilbisha probabbilment fl-iżjed parti kruċjali tal-ġisem kollu. Għaliex naf illi f'din taqbida dejjem irrid ngħid. Nista' niżloq. Ix-xitan jista' jagħtini gambetta. Però is-salvazzjoni hija qotja ta' grazzja. Wara tajjeb illi aħna infakru lil nfusna, nassiguraw lil nfusna illi r-rebħa hija tagħna u hija tagħna ċertament għax hija mogħtija lilna f'isem Kristu li bih ninsab ġustifikat, imqaddes u għad inkun glorifikat. Isimgħu da tlieta. Jiena diġà ġustifikat. Diġà salvat fis-sens li Alla diġà ħafirli. U diġà ddikjarani ġust qudiemu. Meħlus mill-kun kondanna. Dik l-ewwel ħaġa. Jien ukoll salvat il għaliex Alla qiegħed jeħlisni mill-prattika tad-dnub. Qiegħed jitrenjani kull ma mmur sabiex il-vizzji neqridhom nimmortifikhom. U nrawwim fiha dawk il-virtujiet li joġbuh tal-manswitudni, tal-umiltà, tal-ħlewwa, tal-razna fuq in-nifsi. Il-fer, is-slim, da kollha. Imma wkoll li Alla għati salvani fis-sens li jeħlisni anke mill-preżenza tad-dnub. Il-Kristjan mhuwiex kuntent b'din id-dinja. Tant maħniex kuntenti biha. Tant maħniex kuntenti. U tant il-mulej urina ħwejjeġ sbieħ. Li l-għajn qatt ma rat u l-widna qatt ma semet. U lanqas il-qalb umana teħber xi prepara Alla dawk li ħobbu. Alla diġà urjomna tal-affarijiet. U allura kif jista' jkun li d-dinja jew il-makkakkari tax-xitan ħallihom jerbuni. Tant ma toġobniex lid-dinja illi l-mulej kuljum ngħidulu mulej tiġi saltnatek. Tiġi saltnatek. Mhux is-saltniet li huma organizzati kontrik f'din id-dinja. Bl-ateizmu, bl-agnostiċiżmu u b'filosofijiet folots li hawn ħadd tiġi saltnatek mulej. Aħna nistennew smew ġodda u għar ġdida il-fjom tammar il-ġustizzja. U allura iva, la darba għandna dal-ilmu tas-salvazzjoni. La nistgħu ninterħew lanqas inċedu, ma nibqgħu nannu dik l-anja ġdida lil mulej tagħna fil-fom u fil-qalb tagħna. Imbagħad Pawlu wkoll semmi l-unika arma offensiva. Il-bqija li semma biex niddefendu lil nfusna. Għaliex? Għax aħna diġà vittorjużi bi Kristu Ġesu. U allura bil-Ingliż ngħidu we need to stay our ground. Diġà ninsabu fir-rebħa. Ejjew ma ħallux ix-xitan li telli filna dik ir-rebħa. Imissa hawnhekk isemmi l-unika biċċa illi hija offensiv, ġieli bija jiena flok niddefendi, flok nilqa'
ħanattakka. Ħalliju l-inizjattiva biex nattakka li hija allura is-sejf tal-Ispirtu li hu l-kelma talla. Il-sens huwa Pawlu ma jużax kelma logos, ma juża l-kelma rima. Li kont tfisser kelma. Imma aktar għandha s-sens ta' kelma mitkelma. U allura aktarx li iva importanti nkunu fuq l-iskrittura, importanti naħżnuha fi qlubna, importanti li nkunu memorizzajnija. Dak kollu hawnhekk qed jieħdu for granted. Ma qed jgħid hawnhekk illi ma int li x-xita ħad tidħolu fit-territorju tiegħu, isemgħuha di. Billi xejjer is-sejf tal-Ispirtu l-kelma talla. Meta inti tieħu l-inizjattiva, mhux biss tajt jiena salvat u kuntent li salvat, imma rrid li ħadd ieħor ukoll jeħeles mill-tirranija tax-xitan. U allura meta tibda tapproċċa dak li jkunu tkellmu, tibda konverzazzjoni ma' dak u tibda jekk ma jsalvax dakinhar, għall-inqas poġġejtlu żrara fiż-żarbun li meta jimxi u ħossu skont tkun anqaltu daqsxejn il-kuxjenza tiegħu. Dik hija s-sejf tal-Ispirtu. Li inti qed tiżra l-kelma tajjeb bit-tama l-Ispirtu Santu kapaċi dik l-istess kelma ikabbara. U jwassal dak li jkun. U xi tkun qed tagħmlu lix-xitan? Tkun qed tisraqlu lin-nies. Tkun qed tagħmel f'isem Kristu u bil-ħila tiegħu dak li Ġesu nnifsu qal li jagħmel. Illi ħadd ma jidħol jisraq id-dar ta' xi ħadd jekk ma jorbtux, jorbot il-bidem saħtu. Imbagħad jisraqlu daru. U Ġesu dak li jagħmel. Rabat lix-xitan. Sabiex jisraqlu daru. Wara x'miġema innumerabbli ta' nies Kristu rebaħ għalih innifsu. Allura meta aħna mhux talli ninagħlqu fina nfusna ma anke noħorġu bil-kelma mitkelma. Dik il-kelma spontanja mal-bib tagħna, ma' sħabna fuq il-post tax-xogħol, tkun fejn tkun. Illi tagħmlu skomdu fil-bluqa tiegħu. Illi hu ma jarafx lil Alla l-ħalqu. Illi hu qed jipprova jgħix mingħajru. Illi hu nesa illi hemm destin etern jistennieh. U hemmhekk iva, dik hija arma offensiva illi bija aħna nelbu l-xitan. Pawlu kompli biex jgħid illi da kollu, dil-armatura kollha, kemm il-biċċa semma. Il-verità, l-għajxin ġust, l-Evanġelu tas-Slim, it-tarka tal-fidi, l-elmu ta' salvazzjoni, il-kelma tal-evanġeliżmu. Dawn kollha jeġgħu ma jisfew xejn. U ħajkunu ineffettivi. Isemgħu tajjeb din. Jekk magħhom m'hemmx il-prattika devota tat-talb. Għalhekk għadtilkom. Gwaj għalina jekk aħna nħallu xi biċċa waħda minn dawn il-biċċiet kollha tal-armatura. Bħalma għandek, ma tistax tgħid triangolu b'żewġ naħat? Ma jistax tgħidha. Bit-tlieta bil-fors. Jew kaxxa bit-tliet naħat. Le. Biex tagħlaq u tkun sikur l-armatura kollha. Billi titolbu dejjem ta' kuljum fil-ħinijiet b'dik id-disciplina titolbu dejjem fl-ispirtu kull xorta ta' talb u tħannin u issru bil-perseveranza kollu tolbu bil-qalb għal qaddisin kollha. Mhux biss għalija manke għal sħabi għal ħuti fil-fidi. Il-kol kemm aħna ninsabu ngaġġati f'din l-istess battalja. X'se tagħmel quddiem din ir-realtà? Ir-realtà ta' taqbid. Mhux ta' komfort, mhux ta' kumdità, ma ta' taqbid. X'se tagħmel? Fejn qed tfalli? Fejn qed tfalli? Forsi tajb tmur d-dar u terġa' tirrevedi u tara u tistħarriġ aktar. X'passi allura se tieħu? Pawlu lil Timotej jgħidlu kun setan fil-grazzja ta' Sidna Jesu Kristu. Jekk aħna ta' bilħaq għandna t-tama
il-meta jidher is-sit tas-sidien. Kif jgħid Ġwanni fl-Apokalissi rajt is-sema jinfetaħ u rajt u wara żiemel abjad. U dak li kien qiegħed fuq u kien jismu fidil u veru u bil-ġustizzja jagħmel ħaqq u jitqabad, għajnejh kienu qishom fjamma tan-nar. Id-dera ta' Ġesu Kristu fl-avvent glorjus tiegħu fl-aħħar jum. U l-eżerċiti tiegħu fis-sema marru warajh fuq żwiemel bojt. Ħatkun ma' dak l-eżerċitu. Jew qed għandek dubju. Imma tinnota li huwa eżerċitu. Hija armata sal-aħħar paġna tal-Bibja. Alla ipenġi lin-niesu bħala soldati. Li ġejjin issa biex jikkonkwistaw biex jirbħu lil dinja li hija irrovinata bir-ribelljoni tagħha kontra Alla. Ir-rebħija tagħna. Ejjew nisprimu għad ir-rebħa sabiex nkun kapaċi ngħidu flimkien. Halleluja. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see.